Is-sena l-oħra l-Awtorità l-Standards tal-Ħarsien Soċjali SCSA ħadmet fuq 7 każi ta' ħtif ta' tfal. L-istess bħas-sena ta' qabel din is-sena sa' Settembru kien hemm 4 każi ta' ħtif. Minn dawk li seħħew din is-sena 2 mill-każi nfetħu minn ġenitur f'Malta wara li l-ġenitur ieħor telaq bit-tfal f'pajjiż ieħor, filwaqt li ż-żewġ każi l-oħra jitrattaw rapporti li saru lill-awtoritajiet barranin għax il-ġenitur telaq minn pajjiż barrani u ġie Malta. Il-każi miftuħa Malta jitrattaw tfal li ttieħdu lejn l-Italja u Spanja filwaqt li dawk l-ulied li nġibu Malta kienu ġejjin mill-Iżvezja u minn Franza. Dawn iċ-ċifri ġew żvelati waqt il-konferenza Cross Frontier Child Protection organizzata l-4 filgħodu fil-Furjana u li trattat il-protezzjoni ta' tfal f'kunflitt tal-familja li ma jibqax fl-istess territorju. Luce Berras, kap eżekuttiv tal-SCSA, spjegat kif dawn il-każijiet huma mill-aktar komplikati. Naraw it-trauma tal-ġenituri, naraw it-trauma tat-tfal. Huma differenti illa li xinti dawn ma jkunux nies li jkunu qed joqogħdu Malta, ġieli jkollok persuna waħda, ġenitur wieħed li qed joqgħod Malta. U f'daqqa waħda nsibu li daw it-tfal telqu u mhux ġejjin lura, lura anka tfal mela fil-li kellhom skola, fil-li kellhom ħbieb, il-familja tagħhom u fil-li jsibu ruhom ġo pajjiż ieħor li mhux ġejjin lura Malta tkun ta' trauma lihom. Is-Sinjura Xiberras qalet li l-awtorità taħdem fuq livell internazzjonali ma' qrati u awtoritajiet biex tfal jinġibu lura b'mod volontarju anke jekk ammettiet li każi komplessi jmorru quddiem il-qorti u jdumu ma jiġu riżolti. Fil-ftuħ tal-konferenza il-ħames tat-tip tagħha f'Malta, il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li kwistjonijiet bħal ħtif qajmu emozzjonijiet diffiċli immens u li l-konvenzjonijiet bħal dawk f'Malta jgħinu biex jikber id-dialogu bejn l-esperti, ġudikatura u dawk li jformulaw il-policies. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard elenka differenzi li mistennija ġib magħha riforma fil-qorti tal-familja għal li l-Gvern huwa kommess li jimxi mar rakkomandazzjonijiet tal-azzjoni permezz ta' emendi legali li jagħmlu differenza f'ħajjet il-familji. Għal li dan it-tibdil se jsir wara aktar minn 22 sena u allura l-qafas legali jeħtieġ jwieġeb għal realtajiet li jiffaċċjaw diversi familji.